Matul il-jum tal-ħadd diversi nsara madwar id-dinja ċċelebraw l-Għid il-Kbir, festa li tiċċelebra l-qawmien mill-mewt tal-mulej. Din il-festa hija ċċelebrata b'numru ta' tradizzjonijiet differenti, bl-aktar waħda f'pajjiżna tkun il-ħruġ tal-Vara ta' Kristu Rxoxt. Il-knejjes kollha fil-Gżejjer Maltin sebħu l-bidu tal-jum bid-daqq tal-qniepen illi bihom fakruna li qed niċċelebraw l-Għid il-Kbir. F'Malta din it-tradizzjoni tmur lura sekli u diversi rħula u bliet żammew din it-tradizzjoni ħajja fejn eluf iżommu l-appuntament annwali tagħhom biex isegwu il-ġirja bl-Irxoxt. Intant l-entużjażmu tan-nies ma naqasx, speċjalment hekk kif ir-reffija tal-Irxoxt jindikaw li jkunu lesti li jitilqu bil-ġirja. F'xi lokalitajiet din tinġar fuq l-idejn u oħrajn jiġru bl-Irxoxt fuq spallejhom fost iċ-ċabċib u l-ferħ tan-nies preżenti u d-daqq tal-marċi tradizzjonali. B'din it-tradizzjoni li għadha b'saħħitha ferm anke fost it-tfal u żgħażagħ. L-atmosfera kienet mimlija briju bi pjazzett u toroq madwar Malta imballati bin-nies li ħadu sehem f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Dan anke wara li t-temp kien xemxi u ippermetta li dawn il-purċissjonijiet isiru kif pjanati. Dan apparti numru ta' manifestazzjonijiet bil-Vara ta' Kristu Rxoxt illi jsiru l-ħadd filgħaxija. Sa dan it-tant aktar kmieni l-Arċisqof mexxa l-konċelebrazzjoni ta' Ħattilejt mill-Konkatedral ta' San Ġwan. L-Arċisqof Xikluna fl-omelija tiegħu elenka l-fatturi tal-ħajja u l-mewt, żewġ aspetti li jirrappreżentaw il-vjaġġ ta' Sidna Ġesu Kristu matul ħajtu biss meta huwa qam u reġa' ingħata tal-ħajja ġab lura l-element ta' tama. Il-Monsinjur Arċisqof tkellem ukoll fuq kif ħajja mimlija egoiżmu, arroganza u morali li dejjem qed jiġu mittiefsa. Ġesu jibqa' jiżra fina t-tama, tama li jiġri x'jiġri Alla ser jibqa' jħobb lil kull wieħed u waħda minnha.